Il-Gvern huwa kommess li jkompli jkun ta' spalla għal dawk fil-Forzi Armati ta' Malta li sofru minn inġustizzi. Permezz tal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ġimtenni l-impenn li jiġu indirizzati l-inġustizzi tal-passat. Il-Ministru Camilleri għall prova ta' dan huwa l-ewwel ftehim settorali għal membri tal-Armata b'investiment ta' 8 miljun euro fis-sena għal 5 snin. Is-Segretarju ta' Taqsima Korpi Dixxiplinati Uffiċjali tas-Sigurtà u Infurzar tal-Liġi tal-General Workers Union, Theo Vella, spjega kif hemm każijiet li jmorru lura qabel l-2013. Daw sfortunatament kien hemm board għamlu diversi claims f'2017 li l-board għadu ma wasalx għal konklużjonijiet tagħhom. U hemm karba kbira minn dawn is-soldati bil dawn ir-riżultati joħorġu. Naturalment nifmu li da madwar il-fuq minn 700 każ, u allura nifmu li jista' jieħu ammont ta' dewmien. Vella wkoll irrimarka għal ftehim kollettiv għal membri tal-Armata. Ġawet taqna ġustizzja mal-Armata billi għamilna ftehim kollettiv mill-aqwa. Jiġifieri dak kan nirrikonoxxuh aħna u minkejja li kien f'pandemija tajna pakkett finanzjarju straordinarju. Il-membri tal-Armata jafuh da u kulħadd huwa grat diġi rispettata l-ewwel darba minn tant snin. Dwar dawn l-inġustizzi, Theo Vella għal kif dawk l-individwi li jinstab li kellhom inġustizzja jingħataw dak dovut lilhom. Aħna l-importanti mingħajr ma nitlu fil-mertu tal-każ ta' kull individwu huwa illi la darba jkunu konklużi daw jittieħdu bla retrati. Jiġifieri la darba jkun hemm deċiżjoni li kellu raġun bniedem ma jbatix il-konsegwenza ta' dan id-dewmien. U għal daqstant nipretendu li jkun hemm kumpens adekwat tal-arretrati kollha illi bniedem ikun sofra dwarha.